nitolbok natikom il-kelma tiegħi li se nkompli naħdem biex naqqat il-dan il-poplu, biex nollu l-pajjiżna l-fuq li għajnejna jleqqu x'ħin naraw il-bajda u ħamra tagħna tberber mal-irjaħat l-aqwa fl-Ewropa u issa lejra tad-dinja. Għaliex għas-sasaħ tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-pensjonanti tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-familji tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-pajjiż kollu se jkun, għall-min jimxi l-qudiem se jkun l-aqwa żmien, għall-min jħobb lil Malta se jkun l-aqwa żmien, għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.